Hello, Peppi. Peppi, at your party, please. Hey, yeah. Hi, Peppi. Joseph in Borch. And I like Peppi. Just a gem all right now. Hello? Joseph Borch? Hey, you're Joseph Borch, you know. Jina ġejtin fitċa kiel ġimgħa l-oħra, Peppi. Jiena anzjan, jien ta' 81 sena, Pepp. U ġejt biex inkellmek imħabba l-programm. U qalu li l-imsiefer, jekk kont veru msiefer għax ma nafx kien ġew. Msiefer mela kont msiefer. Msiefer ġejt ġimgħa jiena. Il-ħol papa għaliex ġara. Le ħanajlek għax xiex. Għax jiena ġejt hemmhekk. Propjament ġejt inkellem lilek, tifhem. U għalu li biex inkellem xi tliet fajliet minn ġew xi kamra oħra. Għax qalu li l-imsiefer, fimt? U jien għalkemm għandu 81 ġejt imħabba billi nisma' lilek tajt fuq il-programm, Pepp. Li tixtieq xi nies għall-programm u jekk inkollu nafu xi ħaġa bħal speċi, qed tifhem niġu ngħidulek. U jiena ġejt hemmhekk u ġibtulhom xi ritratti u affarijiet tiegħi. Fimt? Għalkemm għandu 81 jiena Peppi għadni attiv ċertu affarijiet. U ġibtulhom anke xi ritratti għadni kompeti. Mhux qed nifhem xi ritratti huma. Jien ġib ritratti tiegħi hu. Ritratti tiegħi, għax jien għandi 81 sena. Pepp. U għadni attiv, qed tifhem jien għadni nitrenja bodybuilding, mon nom diving, qed tifhem. Il-punt tiegħi huwa illi ġejt hemmhekk Pepp, u ma sibx lilek u qalu li biex inkellem tliet fajliet u bdew jitnejku bija bil-Malti, mhux sewwu. Qed tifhem sabun. Jitfajlu bik. Mela, bdejt naqbadhom jitqgħu jħarsu lejn xulxin Pepp, mhux sewwa. Jiena ġejt għamilt il-dik tiegħi għax nisma' lilek bħal speċi u ġejt intik l-affarijiet tiegħi u bdejt naru waħda minn ta' bdejt tagħmel il-mosa tirremet tal-ħani bil-malja. Qed tifhem, waħda bdejt tgħid qaxxar is-suf u hekk naqbad il-competition. Jiena ma nafx ifhimni ma jidhirli li għandi nies hawnhekk li għandu daw l-affarijiet. Qed ngħidlek jien Peppi. Qed ngħidlek jien bis-serjetà. Jekk huwa l-każ. Jekk huwa l-każ naturalment aħna nieħdu passi u jiġifieri għandu biżmien għall-għar ħaġa li l-wieħed jew waħda jistgħu jagħmlu li għandu. Ħaskitni offis Pepp bis-serjetà tngħidlek. Waħda minnhom qed tiġi toqgħod tgħidli inti tqaxru s-suf u hekk. Ħabba l-competition għax orejthom f'xi ritratti qiegħed bil-malja. Qed tifhem u bdiet tgħid li dax ma silu. Ma nistax nemmen imma sa li jkun hemm xi ħadd qed iħaġġ iktar affarijiet. Tlek fajliet Pepp taħli niġu kamra hemmhekk u għalu li l-inti msiefer jiena provajt. Normalment ma jkunx tlet fajliet tagħmel għamlu laqgħa tlet fajliet xi jkunu qed jagħmlu tlieta. Persuna waħda normalment tagħmel meeting. Ejwa waħda bdiet tkellimna mal-oħrajn jagħmlu l-mossi Pepp bdejt narhom hu. Tajba daħlu biex għadu jagħmlu l-mossi. Sorry. U għax ma daħlux biex għadu jagħmlu l-mossi. Ma għandna taskem għandna x'nagħmlu aħna nħodu. Għamlu l-mossi meta jiġu jkellmuna għan-nies jew ħosma. Jiġifieri, ifhimni jiena mhux qed ngħid li inti qed tikdem. Imma jiena naħdef għan-nies tat-tim tiegħi wkoll. Ejwa nemmek, nemmek Pepp, imma dawra hawn jansa. Waħda minnhom bdiet tgħidli bdiet turi fuq ir-ritratt fejn itrenja, għandi 81 Pepp m'iniex xi żagħżugħ. Fimt? Imma ħa ngħidlek, bdiet turi fejn għandi t-tikmix, flok għadu jgħidu wara miskien prosetu ġi. Tifhem ħassejtni offis u xtaqt li nkellem lilek personali. Pura verità. Da un intaw anche con le serene igiene, dai, ti gi da le cose. Anche metà te che treni, il problema è problema di igiene, ma li d-dajja xim ma mux maħħum Pepp, bis-serjetà għax ħassejt niskomdu. Għax dejt narhom jitnejgħu hekk bil-Malti. Le, le, iżmali, le, mux maħħum, però jiena mbagħad irid nara jekk din hux vera jew le, xek kif vera hija serja, mhux fiss il-konfronti, jgħak hemm anke fil-konfronta xaraba. Jiena m'għandix jiġifieri għax ibni dalaqas lilek innifsek ma tista' tafda fil-ħajja ma li npoġġi rasi taħt mal-nara li din hija jew xi misunderstanding jew tgħid tara l-affarijiet u tifhem l-affarijiet ħażin inti jew xi ħaġa ma nistax nifhem kif ikollna xi ħadd u jgħod jgħaddi nisbi żmien ħadd maġrabbi anzi aħna nirrabjaw
Jekë po nëmë shatë të jatë në zbizmin, ma të rejna në natë të në zbizmin e këtë. Bëtë të me sinja bëhala e këzatë rëmeti pëpë, këfë të në të rëtë ratë. A u nekë ma të që në bodi bilderë dhe që feria këndë në do në të bëzmin e të në të bëzmin e fukës në dhe uvelta, ma të që në bodi bilderë dhe këtëra në pire ma të që në e dinë se u la pasë dhe që feria altru. Pa! Ah, ah, sorry, sorry. Il menati ċempel. Il Michael, ma ta' fuxi Michael da' għabib ti għaj. Ta' meċ komedi, ta'? Le, Michael għed nċempel, bessarija ta'? Ġej bħala għana għaminu. Hello? Hello? Hello, min inti, please? Hello? Nisan komplin kellem li persona li konta din kellem. Il minti Michael? Ma nista xnajdek minn jiena, jiena kont qed inkellem persuna u nixtieq inkellem ilek ma jimportax. Ha mela, ara ma tagħmilx kummedi, ma nafx kien. Michael, Michael, ma tafux inti. Michael. Okej. Aw, proset pep tagħmla l-anzertajt giddi bħal għax konna ninqabdu ħanajtlek. Għax daw ħanajt. Jiena mhux ma kont qed nikdem ħaġa li ma rridx ngħidilha għax di għax ħaġa. Għalhekk għalhekk nagħmel għax bin. Le tifla di tifla ħanilek x-sagrifiċi għom il-Peppi jena jena ġej temmek u daw ma jaħmlu għax jarab għan ket najlek ma jkunu ġurru jarawax tifla ma jilaġi li da tijaj ija illi u ma jiladi jaraw xaħġu għarin rritna għax jarab għan u di tifla tifla di li ġet kelmek tu għata li għax temnu bkollu xu ma temnu x għafna farijietek ġivri għax sagrifiċi għat namin jena għalist isma Pepp għalista jkun sen saqsik laġena fil diskors. Aries, int m'għandek xi television żgħir, eh? Television żgħir għax xi. Eh, ma stax nara xi rabank bihom jien bis-serja ta' ngħidlek jien għandi salib Peppa. Dik għax ħasbet li qed nitkellem miegħek. Aħna television żgħir m'għandix li għandi laqgħa kbar. Però aħna jiġifieri tajna xi television jew hekk ikunu nies li ikunu fil-bżonn, qed tifhem jiġifieri neħinu nies li jkunu fil-bżonn. Bes tifhem jiġifieri ma jidhirlix li għandi nagħti television biex għandax il-tifla tiegħu ma tixtara xi ħarafan kalvela nkunu qed nużaw ir-riżors li normalment dan fejn tuża. Għandek raġun, mela fil-każ nibqa' naraħ il-każin, don't worry. Isma' jiena pereżempju inkun nista' nkun mistieden fil-programm tiegħek b'dawk l-affarijiet li ġibtlek. Ma nafx jiena qasbis nafx ġibt qasbis jiena normalment jibgħatu li email tan-nies li jkunu tqartgħu magħhom. U email dwarek jekk kontx qed nitfixklek ma rċevejtx. Però ftit niċċekkjalek u nerġa' nċempilek, tieni daġej in-numru tiegħek. Mela. U nerġa' nċempilek. Mela. Minuta żgħar. Għandil bajnu ta' minut. Ġajdi? 777 0 7 9 7 7 7 0 7 What is next? Jeffrey Abela. Okay. Il-mi ħadd ċempel il-mix sem tajtek. 7707 Jeffrey Abela. Ċempilli. Okay, thank you. Ħanej, l-għess maħari, saris, Peppi. Peppi. Ajdi, ajdi. Aw. Aw. Erġa jidu naqra l-isem jak joġbok. Isma, hu paċenzja. Għandi l-isem u għandi l-numru, ta' fal-fer. Ġviri, għan konti għak nitkellem għax ħagġi, ta' unnek biex nkellbek. Ħares qabel ma titlaq ħaġa żgħira Peppi. Erġgħet naqra l-isem li tajtek jienak joġbok. Jeffrey Abela. Alright, thank you. Pros tax qiegħed fuq Peppi. Hello Peppi. Jeffrey, ne. Tajba, Peppi, għal waħda għatta ġajt għal-program. Jilwa, d-dem, namma, d-dem. Sabiħ, għal-bisa, n-nindu. Għal-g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 ħ
ومات الموبايل يا زيرا مالا بديت نحسب شحال نعمل لك تا وهدي هدي نحسب تايبا مادونا اورايت مالا هاني لك تايدلو شيء نورمال شحال نعمل ليلو ذا الوقت اورايت ثانك يو مني المارا المارا اه Allora, io non so, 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 All right. Prose Peppi, grazie. Thank you. Ciao. Ma che spes? Prose Peppi. Issa. Jien qed Peppi qed lu għandi 81 sena. Trix naraw il-Peppi kif ħajkun la jagħlaq wieħed 81 sena. All right, Pip. Tu għadot menen sena dek seksi tijerdi. Prova, Pip.